Il-Partit Laburista sostna li rapport tal-Kummissarju għall-Istandards dwar is-salarji tal-membri tal-Kabinett reġa' kixef mod ċar il-qerq tad-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi. Fi stqarrija l-Partit Laburista qal li din kienet oħra minn sensiela tal-allegazzjonijiet mingħajr ebda bażi tad-Deputat Jason Azzopardi u l-fazzjoni fil-Partit Nazzjonalista li jagħmel parti minnha hu. Qal ir-rapport dettaljat tal-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika juri b'mod ċar li ma kien hemm ebda bidla fil-mod kif jinħadmu s-salarji tal-membri tal-Kabinett. Żied li rapport juri wkoll li dan il-Gvern neħħa l-onorarja li kienu żiedu bil-moħbi għalihom infushom il-membri tal-Kabinett li parti minnu kien Jason Azzopardi. Finalment, il-Kummissarju għall-Istandards kien ċar li kuntrarju għal dak li allega Azzopardi ma jirriżulta ebda nuqqas ta' osservanza tar-regoli u tal-prinċipji tal-etika. Il-Partit Laburista sostna li din mhux l-ewwel darba li l-allegazzjonijiet ta' Azzopardi irriżultaw li kienu biżduħħam maħsuba biex jagħmlu l-ħsara. Sostna li r-responsabilità issa taqa' fuq il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija li wieħed mod ġdid staqsa x'se jagħmel quddiem rapport bħal dan u li qabel jitkellem dwaru ma jistax jittieħed bis-serjetà. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.